L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tan-Numri. Il-Mulej kellem il-Mosè u qallu: kellem lil Aaron u lill-uliedu u għejdilhom: meta tbirku lill-ulied Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom: ibirkek il-Mulej u jħarsek, jixħet il-Mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Jħares lejk il-Mulej b'imħabba u jagħtik is-sliem. Hekk huma jsejħu ismi fuq ulied Iżrael u jiena nberikhom. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna. Idawwar għal fuqna d-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Iħenna lina Alla u jberikna. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax trieġi il-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Iħenna lina Alla u jberikna. Ifaħruk il-popli, o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Iħenna lina Alla u jberikna. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil-Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja taż-żmien, Alla bagħat lill-ibnu imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni ta' ulied. U għax intom ulied, Alla bagħat l-Ispirtu ta' Ibnu f'qalbna jgħajjat Abba Missier. U hekk m'intix iżjed il-sir iżda iben. U jekk iben, werriet ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-raja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija minduda f'maxtura. Kif raw dan, dew jarfu b'kull ma kien intqallilhom dwar dik it-tarbija u kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-raja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tosf qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejnha u bejn ruħha. Ir-raja mbagħad reġgħu lura jsebbħu jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-8 jum biex lit-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni, semmeħ Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-Mulej.